Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawkom għal podcast ieħor il-Biskuttin, miegħi naturalment il-kollega George. Hello. Kif inti llum aħjar? Aħjar. Għax bil-kafe u l-croissant. Mela ħi, qabel bdejna llum. Croissant tal-irkotta vera kien tajjeb. Veru. Inti tħobbhom il-croissant imma? Mela. Jien ma tantx indelettant tal-croissant. L-affarijiet tal-irkotta kollha nħobbu. Anka jiena. Croissants ma tantx inħobbu, ma peress li bl-irkotta ħadtu. Ħadtu anke jien. U kafe tajjeb. Kafe tajjeb. Nilqawkom għal kellek ġimgħa tajba, George. Ħafna. Anka jien. Ħafna kummenti pożittivi u illum se jkollna ħafna aktar. Iva, illum il-missiden tagħna ħadħli fl-avukat Emi Bezzina. Bedna il-podcast tal-lum il-Biskuttin u l-Biskuttini fħal il-ħmir. Biex noqgħod attent, All right. Il-Biskuttini fħal il-ħmir. Ejja. Dottor Emi Bezzina. Nirringrazzjak, Sur Sindku Alfred Zamit. Il-biskuttini jistgħu jkunu fħal l-allat. Għax inti għandek preżenti llum divinità illi tnissel bejn ir-relazzjoni ta' Venere u Apollo. Meta d-dinja kienet għaddejja f'taħwit kbir u propju ma stajċ tistidinni. Fument aħjar imħabba li d-dinja vera reġa għaddejja minn taħwit kbir. Nilqaw koll l-kollaboratur tiegħek il-George li gustajtu l-mod kif kien qed jilaq krosa u jidaħħal Il-sinu il-kotta. il-sinu u ħarġu imma mbagħad waqt li jkun bil-sinu barra beda jferfer il-sinu fid-direzzjoni tiegħek. Ġejja tara llum. Tajjeb li ngħid li Dottor Emi Bezzina ili nafu snin jiena niftakru u ħabib tiegħi wkoll. Dana mhux għax bniedem jikkritika kju jgħaddilek suġġeriment dan saradu tiegħek li għandna ħabta Malta għax xi ħadd jagħmillek suġġeriment isir l-għadu tiegħek mhux il-każ u xek. Grazzi tal-li bdej b'dan il-punt, Alfredu, indirizzani bħala Emi, l-istess bħalli nagħmel il-George u George Lili. Għanna marda f'dan il-pajis, jina ili involut anka fix-xena politika issa għal ħafna snin. Kont viċin ħafna il-Perido Mintov li automatikament wassal għal Carmenu Studbonnici, wassal għal Alfred Sant, però l-iktar ħaġa li ndejja għaddejt per eżempju mill-elezzjoni tal-1987. Jiena niftakrek kandidat mal-Partit Laburista. L-1987 kienet elezzjoni tal-biża, pratikament il-kandidati kollha konna libsin bil-bulletproof vests, il-għalix kien żmien ta' tensjoni, anka daħlu kandidati mġew u kanvasser saħħom għax il-kwartieri tal-elezzjoni kien il-Lister Barracks, ħalfar, ġifiri jitlob revolver għax kien hemm biża ta' tixrid ta' dem. Dik it-tensjoni fil-politika li dejjem ħallitni il-bot milli nkun irrid iktar involut. Il-għaliex aħna pajjiż żgħir Malta. Biex ġabuni għaw illum ġabni pereżempju sewwieq ta' taksi ġej minn Nepal u qed jgħid li lilu Malta biss xar. Saq perfett, imma l-ewwel domanda li saqsini għax ġi jiġborni mill-belt
fejn ili hemm mill-1967, 76 ġifieri, sentej qabel l-elezzjoni għaw ftit snin qabel l-elezzjoni tal-87, għalli iżbuħija tal-belt. Ħafna. Dawk is-swar, għalli jiena mort fuq dajsa, rajt is-swar minn isfel qed nara da swar u qed iswuqni, qed toqgħod attent tat-traffiku. Għalli ngħidli fil-qosor l-istorja ta' kif inbnew dawn is-swar, il-majestà tagħhom, iżbuħija tal-Belt Valletta. Eżatt. U qed nirrakkuntalu imma mbagħad stess ikkummenta għalli però anke mix-xalli li hawn tidru illi qegħdin popolazzjoni iktar milli suppost. Qed tajt il-verità wkoll qedlu inti wieħed minn dawk li mingħajr ma taf għafu li għandek karattru sabiħ qed tikkontribwixxi għal din il-problema. Qed nagħmel pjaċir li qed issemmija, għaliex dal-kummenti razzisti kontra l-Indjani. L-għanet, inti taf li jekk barrani jaħdem Malta, all right, ma jħux xogħol il-Maltin, imma jiena nisma' ħafna pereżempju ħbib tiegħi wkoll li jmexxu hotels. Għandhom sular magħluq għax ħaddiema Maltin ma jsibux, jew ħaddiema ma jsibux. Ġifieri ħafna xogħol jekk tneħħi l-barranin minnu, restaurants, hotels, bars, kollha jgħalqu. Jiena nista' ngħidlek, Alfred, anke bħala sindku tal-Belt, u nirċiva ħafna kummenti dwarek, infatti swex awtorizzani li nistidnu fil-programm tagħna kulħadd jgħid tiegħu, propju biex jien inkun qiegħed fuq is-siġġu, biħsibni nsaqsik ħafna domandi għax in-nies il-belt iħobbuha, il-belt iriduha, imma iriduha iktar koordinata, iktar organizzata, iktar nadifa, però fuq il-punt li għadek kif semmejt, jiena jkelmuna ħafna negozjanti, xogħol tiegħi huwa ta' avukat, u allura jkelmuna ħafna negozjanti, u ejja nibdew mir-restaurants ewlenin qed ngħidlek li hemm il-Belt Valletta li inti kollha tafhom, inkluż dawk li hemm fil-pjazza fejn għandek l-offiċċju tiegħek. Kollha kemm huma qaluli, kieku ma kenniex persentaġġ qawwi ta' barranin jaħdmu għalina, aħna la nistgħu nimlew Pjazza Reġina li fil-fatt isimha huwa Pjazza Repubblika issa. Fejn hemm ir-Reġina Vittoria. Dika il-poplu jixtieq li inti bħala sindku taħdem biex fil-waqt li ma ninsewx il-passat titneħħa minn hemm l-istatwa ta' Reġina Vittoria minflok għandu jitqiegħed monument dedikat jew lil Maltin illi ħadmu biex flimkien sirna indipendenti, biex flimkien ħadna l-Helsinki. Ġifieri inti ku kellek tneħħija Reġina tneħħija minn hemm. Iva, ninħija għaliex fil-fatt mhux qed ngħid naqbel miegħu, imma hemm min għandu teorija li issa iż-żmien kolonjaliżmu għadda. Però mhux parti mill-istorja. Iva, għalhekk qed ngħidlek, maħniex ngħidu nwarbuha, għandna nżommuha f'ximkien kif jagħmlu pajjiżi oħra ta' nies illi kellhom ċertu influenza fuq il-pajjiż. Ħantik eżempju. Il-katedral ta' San Pawl tal-Protestanti. Fi Pjazza Indipendenza, illi jiena niftakara Pjazza Palma u hemm nies għadhom isejħula Pjazza Palma, dina bniet mill-fondi reali tagħha li ovvjament ikunu mit-taxxi tal-poplu, Queen Adelaide fl-1841. Dina saret għaliex iridu jwaqqgħu fejn kien hemm il-berġa tat-Tedeski, hemmhekk, faċċata tal-Oberġ d'Aragon. Għax l-Ingliżi fl-1841 kienu diġà jqisu bħala it-Tedeski l-are dewwa tagħhom, illum mhux il-każ. U din tella dan il-katedral. Huwa monument sabiħ ħafna, monument li speċjalment għandu l-parti ta' taħt fiha ġa storja twila, imma waqfet hemm l-istorja ma milniex fi Pjazza Indipendenza monument dedikat għaliha. Pjazza Indipendenza għamilna il-monument sabiħ ferm ta' Aġuż ta' Dun Mikil Xerri u sħabu 1799. Dun Mikil Xerri dik it-triq il-punent, u nfakrek ukoll li ftit il-bot minn fejn kien jgħix Dun Mikil Xerri jgħix ukoll Emi Bezzina, ġifieri biex taħsbu għal. U issa tajjeb qed tagħmlu għamilnilek pjazza ġdida sabiħa u li jiena iddeċidejt imma issa fuq il-belt titkellmu la niġi fil-programm. Mela, għax illum irridu nsiru nafu lilek Emi Bezzina. Mela. Min inti? Emi Bezzina, aħna iċċekjajna naqra fuqek, saqsejna fuqek. Per eżempju, xi ħaġa li ħafna nies ma jafux jew ftit jafu, inti għandek 7 tfal.
Jiena għandi sitt tfal. Sitt tfal, ok. Jista' jkun hemm xi seba' ma dak naraw iktar tard. Jista' jkun jitfaċċa l-qudiem. U titkellem ħafna ma' ħbib tiegħek fuq iż-żgħir, għaliex? Għas sempliċi raġuni iż-żgħir huwa l-iżgħar, allura l-iktar wieħed illi fil-fatt baqa' miegħi u għandu kuntatt miegħi għadu kif għala 18-il sena. Tisib l-intriċċi tal-ħajja, ma jridx jażel l-professjoni tiegħi ta' avukat assolutament, laqqas irid professjoni ta' ċertu ambizzjoni, għaliex irid jgħix ħajja sempliċi man-nies. U dak li jħobbu huwa li jara illi it-tfal tan-nies jiġu mħarsa u indukrati. Huwa bniedem illi kapaċi jitkellem pereżempju bl-ilsna slaviċi kollha, għaliex ommu kienet mill-Serbja, Bosnia, Herzegovina, illum mejta u għaldaqstant dana it-tifel fil-waqt li għandu ċirku ta' ħbib tiegħu il-fonti ta' pariri, il-fonti finanzjari, il-fonti ta' għajruna irridu bil-forsi rekorri għand missieru li għajin. Mela, saħħa oħra li għalunna, per eżempju, inti rajt il-mewt għal 4 darbiet. Iva, dika vera, fl-2014 kon ġej dikjarat mux kważi mejjet, il-għal-ixtani attak tal-qalb. U bajt naħdem għax kien fix-xahar ta' Settembru tas-sena 2014, bajt naħdem normali, noħroġ il-dat tifel, kienet ta' mommu ħajja, immorru nomu fl-imkien, nidbaqbaq il-qorti, najjat fl-offiċċju għax jiena nervuż, u ma nindunax li kelli attak tal-qalb. Mbagħad darba kont qiegħed ma' xi klijenti l-offiċċju, wieħed mill-klijenti rrid tipejjeb sigarett u jien assolutament kontra t-tipib ta' sigarett anywhere. Ġifieri mhux ġewwa jew barra li kont għalija nipprojbixxi s-sigaretti minn kull pajjiż. Fil-fatt ħankun sinċir, jiena meta kieku xatt tisaqsini, semmi xi ħaġa tajba li għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Jiena nsemmi li qata' t-tipib mir-ristoranti. Dik waħda milli. Dikka kont iġġieled ħafna liha Alfred, għaliex il-liġi li qed tajt int ġiet f'Jannar ta' 2004, jiġifieri meta Malta kienet fuq l-għadma li tidħol fl-Unjoni Ewropea. Tantu hekk illi ftit ta' xhur wara eżatt l-ewwel jum li dħalna fil-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' April 2004 u s-sena li ġejja nagħlqu 20 sena fl-Unjoni Ewropea li batuni Dublino, l-Irlanda. Republic of Ireland, mhux l-Irlanda ta' naħta fuq. U hemmhekk il-missjoni tiegħi kienet illi ngħid fil-kampanja li l-Gvern Irlandiż ta' dak iż-żmien kien qed jagħmel biex jikkopja liġi li għamilna Malta 4 xhur qabel. U niftakar ngħaddi fil-pubs tal-Irlanda u kien hemm l-istess ilment li kien qed ikun hawn Malta, ġifieri mhux se nkunu fil-pubs fejn iħobbu ħafna l-Guinness. Impejpu. Inti tiftakar żmien li konna mpejpu fuq l-ajruplan? Jiena niftakar żmien oxxen. George, kienu jpejpu fuq l-ajruplan. Illi laqas tista' tara film, pereżempju fi żmien il-films kbar, pa' Ten Commandments, Ben Hur. It-tipib fis-sinema Dottor Zhivago. Tmur hemmhekk ma tara xejn bil-film għax ruxma ta' duħan u toħroġ minn hemm stordut, tirremetti, tinten bir-riħat ta' sigaretti. Tiftakar anke f'restorant pereżempju, f'restorant tkun qed tikol u ma tistax tgħidu dak li jkun itfilu. Qed nikol f'gajtni, ma tistax. Jiġi xi wieħed qed tikol xi filit tajjeb, dak iż-żmien kien popolari, il-filit champignon. Kulħadd il-filit bil-mushroom kien imur jiekol Malta, dak ir-riċetta tagħna kienet. George kien iħobbu żgur, Jiġi xi wieħed bis-sigarru. Isma' hija komplu dilli rajt. Hemm bezzina, imma dot, tkun sinċir. Taħseb li inti dejjem ikollok raġun f'dak li tajt. Iva, għaliex għax ħanajdlek, Alfred, jiena bniedem illi qiegħed nirrifletti 24 sija f'24 sija. Anka l-ftit li norqod, jiena norqod vera ftit. Il-ftit li norqod huwa iffukat fuq punti. Fuq dan il-punt kieku jien kif nista' niddeċidih. Ma ngħidx fuq dak li qed li jista' ma jkunx hemm mumenti fejn it-temperament tiegħi wassalni biex inkun estrem, imma konvint illi dak li nkun qed nipprova nesponi pubblikament
għandu ċertu valuri. Per eżempju, jekk inti qed issemmi tat-tipib, ejja ma nagħmlux redikoli minn din il-liġi u ngħidu isma' mela ġo restorant ma tistax pejjeb, imma noħroġ fil-bib tar-restorant. U hemmhekk ma klikka ta' 6-7 min-nies qed inqabbad sigarett, skużi. Sakemm inti għadek fl-erja tar-restorant ma tistax pejjeb, għaliex? Għax jekk jiftħu l-bib u jkun hemm ir-riħ. Jew fix-xitwa, pereżempju, ikun hemm xi ir-riħa tas-sigaretti xorta diela. Fil-fatt għamlu żmien kienu qed jgħidu li t-tipib ħajġi projbit mill-ground, pereżempju, tmur tara jinnaf Belto Furjana. l-Ingilterra jeżisti. Ma tpejjibx Postijiet pubbliċi qed ngħidu. Jiena ngħidu bħal Nuova Zelanda u issa saret l-ewwel. Imma min ipejjeb għandu dritt ipejjeb? Le, jiena ngħid m'għandux dritt ipejjeb, diħa toqloq kontroversja, imma di ħsibta fuqha. Pereżempju Sweden, għaw pajjiż iktar żviluppat anke għal dawk li huma servizzi soċjali minn Sweden, le. Pajjiż New Zealand, bellezza ta' pajjiż fejn iffilmjaw Lord of the Rings u imma hemmhekk it-tipib jiġi projbit. Issa li inti tpejjeb jekk imorru lura l-żmien il-qedem, it-tipib dejjem kien. Għax jekk tieħu it-tribujiet kienu jaqbdu il-ħaxix. Bħalma kien dejjem l-imbit. Bħalma kien dejjem l-imbit. Imma jiena ngħid it-tipib illum apparti li huwa verifikabbli anka mill-lat ta' deteriorazzjoni tas-saħħa. U jiena kelli l-opportunità, pereżempju nara nanna tat-tifel iż-żgħir li kienet ma tiqafx tpejjeb minn wieħed għall-ieħor, minn wieħed għall-ieħor. U darba ħatta tagħmel X-ray f'sidira u il-professur għalli dan iswet faħma. Il-pulmun. Il-pulmun. U kellimta, tila għandek kollox tila ħatmut mewta kifra u bdiet titħaq. Għat li mux kollha rridu mutu. Fast forward dal ftit snin, il-għalix mietet din u kollu ta' relativament zaħira, qed nara fl-aħħar sekondi ta' ħajjita. Bil-morfina biex ittaffilu ġieħ, ma tistax tieħu n-nifs. Niftakar moment minnhom kien hemm il-Ministru tas-Saħħa ħdejja Chris Fern u qed jurieri meta ħadni fil-kamra tagħha, kienet ftit il-bot mill-kamra fejn kien hemm għal fillu Joe Grima. Għax l-aħħar ftit minuti ta' Joe Grima jiena kont ħdejh bistu fuq moħħu u l-għada effettivament miet. X'kienet ir-rabta tiegħek ma' Joe Grima l-ex-Ministru u xek? Ma' Joe Grima kelli rabta vera b'saħħitha. Kien kontroversjali. Kien ministru kontroversjali, però ministru ta' ċertu determinazzjoni. Ifimni, bniedem illi joħroġ fil-pubbliku, ma jiddejjaqx jgħid dak li għandu jgħid. U jista' jdaħlek ukoll f'kontroversi. Pereżempju kien hemm. Però kienu wkoll wieħed mill-aqwa ministri tat-turiżmu li kellna. Kienet l-aqwa ministru, infatti anka meta ma bax ministru, kien ġi maħtur jidilli mill-gvern ta' Joe Muscat bħala ministru internazzjonali mhux uffiċjali biex propju ħares l-interessi tat-turiżmu għal Malta. Apparti minn dan, jiena tqajt l-ewwel darba ma' Joe Grima meta kien għadu il-rediffusion qabel ma qlibina għal Xandir Malta. Żgur għax hu pionier tax-xandir. U ġiet it-Tele Malta Corporation u niftakar kien sejjaħli dak iż-żmien kont qed nagħmel l-ewwel degree tiegħi. Dak kien DJ Joe Grima minn għalija jew Xandar kien Xandar? Apparti DJ ma kien Xandar illi mbagħad imħabba l-effiċjenza tiegħu fix-xandir, ir-rediffusion kienu ħadluh Head of Programs illi kien l-ola kariga li stajt tieħu f'rediffusion għal-lokali, niftakar kien jisejjaħli għalli young man, qed immorru lura issa, għalli nixtiequk tiġi hawn. Qedlu isma' qedlu jien għadni kif ħadd il-BA, qedlu qed nagħmel l-MA imma rrid nibqa' nistudja l-avukat. Tajjeb, aħna nagħmlulek ħafna domandi, di tal-piżella, kemm taħseb li hawn piżelli Malta? Dispjaċini ngħid ħafna. Jiena iwaqfuni ħafna u ħafna nies. U nieħu pjaċir li ma narax il-mibeda fajnejhom. Jiddejqu meta ngħid xi ħaġa li jew inweġġalhom il-partit, jew inweġġalhom il-xi ħadd li jkun għażiż għalihom. U ngħidilhom jiena m'għandi ebda intenzjoni li nweġġa' lil ħadd imma waqt li qed nitkellem inħalli l-fit miftuħ. Inti mhux personali, inti tikkritika d-deċiżjonijiet. Xejn personali. Però Alfred jiddispjaċini ngħid u dana qed jiġi ippruvat illi ħafna żgħażagħ illum tagħna weħlu flow levels. Fl-iktar tliet suġġetti bażiċi illi l-poplu u t-tfal tagħna jridu jkunu jafu. Il-Malti l-ewwel qabel kollox
matematika u l-sin Ingliż. Xe titellef iż-żaza fl-opinjoni tiegħek? Għax ma jridux jistudjaw, għax qed jinħlew f'dawn il-mobiles u għax qed intuhom kultura. Gawd illum, id-devert illum, għamel li xaten trid illum għada ħadd maraħ. U allura din hija filosofija U ma ħażina. jfadlux. Jiena ngħid niftaka għandi t-tifel iż-żgħir, assolutament. Għandu kemm għandu, dejjem jiġi daddy I need this, daddy I need that, anke jekk issa qed jaħdem. Iva, kif għal tajjeb George, id-lum it-tfal iż-żar ma jridux ifadlu, kull ma jridu jixtruħ, karozza, morru jiddevertu, dawn ir-ruxma ta' kunċerti. U inti taf li s-suċċess tal-pajjiż tagħna dejjem kien fuq it-tfaddil. Għax aħna dejjem missirijietna għalmuna nfadlu. Jekk hemm ħaġa li tallimna mill-Peridon Mintoff, Alfred, u kienu jkritikawh, huwa il-famuża frażi tiegħu nissukkaw iċ-ċinturin. Kiku Mintoff, fi żmien meta konna sejrin mhux biss l-indipendenza, imma meta rebaħ l-elezzjoni f'Ġunju tal-1971. Malta kienet falluta. Issa għandna kurżità, għaliex għażilt il-piżella u mhux xi ħadd oħra? Għax pereżempju soppa tal-piżelli nħobba, il-piżelli pastis tal-piżelli nieklu. Għaliex il-piżella assoċjajta negattiva? Faċli, għaliex propju kif qed tajt int. Inħobbu l-passizzi tal-piżelli. Inħobbu s-soppa tal-piżelli, imma tħobb kemm tħobb ħaġa qatt m'għandek tiġi tisfrutta. Meta inti tisfrutta b'mod li ġiba fix-xejn, allura fin-nuqqas ta' fil-li għandek biex ma ngħidlekx kelma oħra, dak ikun tajdlu piżella. Jiena kont insegwik u għad insegwik u ddaħħaqni u għandek raġun għax ċertu nies fuq it-telefon ħafna drabi iridu jkunu personali. Incredibli. Kif tara il-Knisja Maltija? Il-Knisja Maltija għalija hija ejjun ta' diżappunt kbir, ma ngħidlekx uħud mis-saċerdoti li hemm, għax mhux sew tiġġeneralizza, però kienet strumentali biex ħolqot ħafna diviżjoni fil-pajjiż. Kienet strumentali biex ipprova timponi fuq il-pajjiż. Jien ngħidlek esperjenza personali tiegħi meta jiena sirt avukat. Wara ftit snin bdejt nara illi l-ewwel m'għandniex liġi tal-familja, għad irridu nikkodifikaw sal-ġurnata tal-lum. Dak iż-żmien qed nitkellmu fl-1977-78, separazzjonijiet forsi kienu konna 10-11 fis-sena, infatti qas kellna qorti tal-familja. Biex tħallna qed ngħidlek maġġela ħafna. Biex tħallna fl-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea insistiet illi jekk Malta mhux se jkollna liġi li tirregola relazzjonijiet li jiddeterjoraw bejn membri tal-istess familja, ma jistgħux ikunu aċċettabbli fl-Unjoni Ewropea. Allora konna bdejna ġlieda biex inneħħu il-mandat ta' inibizzjoni, il-mandat ta' impediment ta' partenza. Li dik kienet oxxenità interpretata ħażin mill-imħalfin tagħna, mhux mill-liġi tagħna, illi jekk raġel u mara miż-żewġin jiġġieldu, il-mara setet iżomm ir-raġelaw priġunier u ma setax joħroġ minn Malta. Issa, meta jien imbagħad rajt illi hemm toqba fil-liġi tagħna illi ma tistax tiddependi, dik kienet serja u Mintoff kien jaf biha u ġieli ddiskutejta miegħu. Malta pereżempju biex inti tkun miżżewweġ, rid bil-fors il-barka tal-Knisja Kattolika. Malta biex inti tiżżewweġ u tħossok li inti ċittadin u għandek legalità, rrid il-permess tal-kappillan, rrid il-permess tal-Knisja Kattolika. Illum naqset xi ftit. Le, illum spiċċat tal-kollox, grazzi għalina ma kienni fuq rasna. Per eżempju, jien meta bdejt nagħmel il-kampanja d-divorzju, id-divorzju aħna introduċejnieh. Ma mbagħad inserta. Inti kont fil-kampanja sew? Jiena kont iċ-chairman tagħha. Imma mbagħad kien hemm żewġ persuni fil-Parlament, wieħed fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista u l-oħra fuq in-naħa. Fil-kampanja tad-divorzju min iddiżappuntak l-aktar? Fil-kampanja tad-divorzju ovvjament aħna iġġilidnija birruħu bil-ġisem. Però ddiżappuntani ħafna il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien. Il-għaliex dan baqa' jirsisti kif kien jagħmel qablu Edi Fenekadami. Sakemm jiena hawn id-divorzju ma jidħolx. U din hija xenita. Jidhirli fil-Parlament ukoll kien meta marret fil-Parlament ukoll kien ivvota kontra mbagħad. Gonzi minkejja li kien jafu mbagħad, Lawrence Gonzi. Għax sar referendum, le? Illum għandu 70 sena. Imma Gonzi illum jammetti illi hu kien jaf
illi meta kien se jittieħed il-vot, imressaq bil-private members bil ta' Pulicino, Orlando, Deborah Kembri, huwa kien jaf illi dak il-vot kien se jitilfu fil-Parlament. Allura għażel it-triq mela ngħaddi għal il-poplu u jien nixtieq Alfred anki inti bħala sindku illi l-poplu naddulu iktar deċiżjonijiet. Nemmen jien ukoll. Infatti Nemmen jien ukoll. hemm organizzazzjoni llum illi qiegħda tgħid hemm bżonn li kull lokalità tinkludi l-belt u kull imkien għandhom ikun hemm kooperattivi tar-residenti tal-lokal. Biex pereżempju niġu għandek bħala sindku issem l-elezzjoni tal-kunsilli lokali s-sena li ġejja u ngħidulek isma' f'din il-parti fejn aħna noqogħdu aħna ddeċidejna illi rridu nagħmlu siġra tal-ballut, pereżempju. Sewa. U inti tajt isma' dina naqblu mill-nies tal-lokalità hemm jaqblu li għandu jkun hemm siġra Isma' tal-ballut. ħafna drabi jekk isir, miftuħa għad-diskussjoni, pereżempju in-naħa tal-Mandraċ. Naħa tal-Mandraċ. Hemm biċċa parti żgħira mitluqa, in-nies talbuna nagħmluha daqsxejn ġinien. U fil-fatt m'ambjent Malta se nagħmluha ġinien fuq idea tan-nies. Jien pereżempju se nkun ma nafx l-ewwel sindku illi qed nagħmlu playing field żgħir fuq idea ta' żagħżugħ belti u jiena ddeċidejt li kif ikun lest li għandna il-permessi tal-awtorità tal-ippjanar kollox lest u għandna l-fondi għalih. Mux niftħu jina ma jiftħu da żagħżugħ li ħareġ b'dil-idea. Interessanti. Jaqta zigarella u. Interessanti, imma il-poplu jridu iktar li jkunu involuti, li ma jridx il-poplu Alfred huwa li tabbih b'responsabilità. Il-poplu jrid. Mbagħad ir-responsabilità jitfaħħa fuq x'ħadd ieħor. Disciplina għadna ħafna lura. Għaxa tinħossni figuri minn dak tat-tara. Ejja morru iktar fuq il-ħajja tiegħu. Għax mela ma jrid. Jien għandi kurzità. Emmi isemmi ħafna l-qorti. U taħdem il-qorti, taħdem bħala avukat. Avukat, għadu sallum. Jekk tiġi persuna quddiemek. 47 sena avukat. 47 sena. Jekk tiġi persuna quddiemek. U l-baħt kawżi ħafna. Ħafna. Mela, jekk tiġi persuna quddiemek. Kemm għadna raksa biħi Ġorġ. Iwa tu li rajt kellu. Għax għadu ġej minn barra. Mela, ħaditu x-xemx. li huwa dak il-każ li inti ma tittefendi qatt. Ġifieri jekk ġiet persuna li għandha każ partikolari u inti mill-offiċċju tiegħek tgħidha laqbiż lil barra jien ma niddefendikx. Hemm jew tmur kontra kontra l-etika. Ifhimni, ma tistax inti tagħmel regola ġenerali fuq domanda bħalma miltli. Li aħna nagħmlu bħala avukati u jekk il-każ li tkun se tiddefendi ikun hemm ċertu prinċipji illi lilek imissuk anka fil-ħajja soċjali u pubblika tiegħek, allora inti tipprova tħajjar il dak li jkun. Immorru għand avukati oħra li qegħdin f'dik il-linja. Ejja nitkellmu pereżempju fuq il-problema attwali tad-droga. Id-droga hija mifruxa sew fil-pajjiż, id-droga hija organizzata għandek il-traffikanti żgħar u għandek it-traffikanti l-kbar. It-traffikanti l-kbar illum ma tistax taħdem magħhom bħalma taħdem ma' traffikanti żgħar. Il għaliex dawn għandhom organizzazzjoni kbar, il-depositi illi iħallsu li ċirku ta' avukati li qabdu huma ta' eluf kbar ta' euro, apparti li jkunu jridu iħallsu l-pledge, imma mbagħad jekk għandek liġi bħal pereżempju bir-rispett kollu. Di li għaddit mill-Parlament tal-kwistjoni tal-konverżjoni terapeutika. Illi tajt bniedem li huwa gej, sa jiena dirit nagħmilha ċara. Meta kont iddiskutejt ma' Mintof li darit inneħħiem il-kodiċi kriminali illi il-fatt li inti tinqabad tkun omosessuali u tinqabad tagħmel att ta' omosessualità ma' raġel ieħor fil-pubbliku u l-istess l-adulterju, dawk il-pini tagħhom kienu l-adulterju. Mintof neħħija. Mintof ta' raġel kbir li hu riformista enormi, tariet inneħħija. Niftakar jiena naqbel 100% ma' din id-deċiżjoni. U fil-verità l-ugwaljanza hemm bdiet. Sawa? U kont nagħmel programmi tal-jili sħaħ, pereżempju, fuq l-omosessualità. Niftakar ħabib tiegħi li huwa gej, l-avukat Joe Ketkuti li issa jgħix l-Awstralja, Melbourne, dak kien kiteb l-ewwel ktieb fuq l-istorja tal-omosessualità f'pajjiżna, il-ktieb ir-roża. Ġi Malta. Niftakru. U aħna konna għamilna lejr sħiħ fuq dan, nitkellmu fuq dan program. Imma ma ngħidlekx ir-reazzjoni li kun hemm telefonati
u ħajjiġu jneħħulek l-imsaren u ħajjiġu jaqtawlek hemm illa li inti qed tajt affarijiet muqżiża, ħanamlu ċara. Mela, aħna qatt medna illi l-omosessualità xi ħaġa illi inti għandek tabborriha, imissa morna l-estrem ieħor. Issa ddit liġi mill-Parlament li jekk inti u jien George fil-preżenza tal-Fred irridu niddiskutu pereżempju it-terapija tal-konverżjoni għal dawk li huma gays imma forsi iħossu li għandhom jerġgħu jirritornaw ejja ngħidu għal dik li tiġi infissra mhux neċessarjament tiegħek in-normalità, dina ma tistax tagħmilha. U dik hija xi ħaġa li jien irrabjat kontra l-Parlament, irrabjat kontra Rebecca Buttigieg, irrabjat kontra Byron Camilleri, irrabjat ukoll kontra Robert Abela, illi għaddit din il-liġi li kien hemm ukoll kunsens magħha fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista. U ġiċanna l-ewwel kawżi il-qorti l-istazzjon tax-Xandir li jagħmel programm biex jiddiskuti din liġi il-kapitlu 567 tal-liġijiet ta' Malta qegħdin akkużati l-qorti li huma għamlu riklam biex minu gay u aħna maħna ngħidu xejn kontra n-nies li huma gays, jew lesbians, jew transgenders, jew queers, jew issejħu lilhom infushom xi jridu. Aħna qatt medna xejn kontra dawn in-nies, ma dawn ma jistgħux jippretendu li inti ma tistax tiddiskuti bħalma jiena ġejta u inti qed li George. Importanza għasik ħaġa personali. Jien qedlek go ahead, why not? Però li tagħmel terapija tipprova tbiddel xi ħadd mhijiex liġi tajba. Insa li għandek tiddiskutija. Aħna tiddiskutuha wkoll. Għandek tiddiskutija. Issa qas dik ma tista' tiddiskuti, Alfred. U dik hija l-periklu għax il-parlamentari tagħna qed jibgħatu messaġġ ħażin. Issa f'Settembru ħajkonna dil-Gay Parade. Il-gvern investa. Gay Pride. Gay Parade. Il-Euro. Le. Tajb li ngħidilkom mistennija jattendu 70,000. U il-gvern investa 2 miljuni barra flus oħra li ġejjin. Maħna ngħidu xejn kontra din. Dina tittieħed apparti il-Gay Pride tittieħed ukoll bħala avveniment turistiku. Avveniment turistiku. Nista' ngħid li ħafna. U se jkun hawn in-nies, ħafna nies ikunu qatt ma żaru Malta. Malta hija meqjusa bħala gay island, gay friendly, ħa ngħidu hekk. Jiena l-mod kif qed ħares lejja George qed nikkonvinċi. Le, jien kont se nsaqsik fuq it-terapija ma xi ħaġa li persuna twildet bija. Le, maħniex, George, xifimni, jekk hawn xi ħaġa. Kif tista' tbiddilha? Jekk hawn xi ħaġa li jiena bħala. Ma l-liġi tajba qed tajt int. Li ħaduk il-qorti mhux tajba. Tad-diskussjoni qed nifhmek tajjeb. Le, il-liġi fiha nifisha hija sarima fuq il-libertà tal-espressjoni. Għax il-liġi qiegħda isma' jekk ġibta hekk persuna. Imma hemm min-naħa l-oħra, jekk inti ħad tipprova tbiddel lili u inti m'intix professjonista biex tbiddel il-xi ħadd. Jiġifieri il-gvern ra dak il-periklu kellu raġun. Le, il-punt. Għaliex smajna ismijiet ta' nies illi anke b'mod divin bil-barka talla jinżel miraklu u minn gay ġibek straight. Dak vera li dak li qed tajt, però dak mhux l-iskop tal-liġi. Dak il-gvern kien qed jgħid u għandu raġun. Robert Abela f'dal-każ. L-iskop tal-liġi imma huwa illi inti jekk qed tagħmel diskussjoni u huwa l-linja. U diskussjoni iva għandek raġun. Hija l-linja perikoluża, jekk waqt li di diskussjoni George istaqsini, isma' allura hemm rimedju għal dis-sitwazzjoni. Għadu kif qalli kumment issa George, għal imma jekk jiena twilittek, kif jiena għandi inbidel? Ma qed ngħidlu ma ħadd qed jgħidlek inbidel. Fil-fatt tantu hekk illi persuna omosessuali ta' 15-il sena meta inti tibda issir ġuvni jew tfajla, it-tibdili tħossom għax inti tħossok miġbud aktar lejn is-sess bħal tiegħek. Jiġifieri di mhux xi ħaġa li inti xi ħadd jagħmlek. Jiġifieri jiena ma nistax nagħmlek gay lilek. Eżatt, infatti fuq dak il-punt m'hemm xejn kontra. Jiena ma nistax nagħmlek straight lilek. M'hemm xejn kontra, li hu kontra hu kif inti tista' tagħmel esperiment kif qed isir fil-qorti bħalissa biex naraw jekk diskussjoni fuq stazzjon tar-radju fejn inti qbilt miegħi jew ma qbilx miegħi. Jiena qbilt ma' George jew ma qbilx ma' George. Kif inti tgħidli isma' qed tagħmel riklam, x'riklam liklam?
Jien għandi bħala diskussjoni id-dritt fil-libertà kostituzzjonali. Illi ngħid li rrid. Biex nagħti eżempju żgħir, pereżempju Malta għandna l-vizzju ma tkunx nutritionist professjonali. U titmur fuq ix-xandir tagħti pariri kif tagħmel id-dieta, ma tistax għax iktar ikun. Jista' jien mmur fuq television u nagħti pariri dwar is-saħħa pereżempju. Minix professur, ma nistax nagħmilha. Għandna vizzju kultant. Dak il-vizzju huwa parti mill-kultura jol mal-kultura tagħna li twassalni għal tweġiba waħda mid-domandi li għamilt li dawk ikunu l-piżelli bil-mati. Isma' ma ridna nistaqsuk, inti bniedem ferħan deep down? Iva, il-ferħ huwa xi ħaġa soġġettiva. Tħobb titħaq pereżempju? Għand ħafna. Il-ferħ huwa xi ħaġa soġġettiva. Pereżempju, aħna illi nqattaw b'ħafna parti mill-ħin il-belt, issa mhux se nikxif sigritu u nittamaw nibdax nara il-kwiet tan-nies. Waħda mill-isbaħ vedut li ma niddejjaq qatt nara huwa inkun l-ħabta tal-5:30, is-6 ta' filgħodu, faċċata tal-Forti, Santirmu nara x-xemx tiela. Ir-riflessjoni tax-xemx fuq il-baħar, xi qluħ għaddej dak il-ħin, jew xi sajjiet qed imur jarrex, jew inkella jistat. Dik hija xena li tant imlini b'entużjażmu, tant imlini b'serenità, illi mbagħad immur lura l-offiċju. Nieħu xawer u lest ikkargat għal qorti. U di vera għandek raġun, għax jiena l-iktar ħin illi nħossni tajjeb bħala feelings u huwa meta tinżel ix-xemx. Jiena pereżempju fis-sajf fis-6:30 is-7 ta' filgħaxija lena tiegħi meta x-xemx tkun nieżla u bej id-dawlu dlam biex tifhimni. U qed insemmu l-Belt Valletta. Waħda mill-isbaħ xejn hija, speċjalment fix-xitwa, meta l-belt tkun allura tbatlet minn ħafna nies, titlaq xi 7 ta' flaxija jkun id-dlam. U tmur id-dur dawra, apparti mill-barrakka, il-ġmiel ta' swar, mxewlin, il-ġmiel pereżempju ta' strada merkanti, baħ minn dawk il-ħwienet u l-mwejjet li jkunu qegħdin ibjaw. Jiġifieri, aħna rridu nożżuhom dawn ix-xeni tradizzjonali tagħna għax dak li jagħmel Malta Maltija. Ekku, storikament biex inkun qed u hemm jafa, is-swar tal-belt saru qabel il-belt. L-ewwel ma saru huwa swar. Is-swar. U mbagħad inbniet Mela, il-belt. Li ma tniex li hemm itwieled fid-29 ta' Ottubru tal-1950. Jiġifieri minus plus. Odduwa u tkunu tafu. Issa ħajablu l-kalkol jum. 1950. Emmi, jekk tmur lura, x'ma tagħmilx? F'liema sens. Jien naf x'ma tagħmilx fil-ħajja tiegħek li għamilt. U tajt Jien naf x'isballi għamilt fl-modi u tajt. Infimni. Jekk nitwieled ma nagħmlux. Jiena ngħid illi l-ikbar ħaġa li tallimt mill-ġenituri tiegħi. Ommi kienet mara kwieta u mara li ma tindaħalx imma dedikata biss għas-sitt tfal. Beltija kienu, beltin il-ġenituri. Le, ma l-ommi kienet mill-Isla. Mill-Isla. U kienet mara dedikata għal-familja u l-tfal ħallithom jiżviluppaw. Infatti spiċċajna wieħed avukat, liħor accountant, liħor tabib, tnej fin-negozju u tifla mara tad-dar. Missirna ħallina fil-libertà, mhux pereżempju tistudja hekk jew hekk bil-fors. Hekk għandu jkun. Mela, kienet ħaġa naturali illi għamilt il-pritka tal-mini 4 darbiet jien, pereżempju. Għaluli li kon, Evangelit Jevobis, Gaudium Manium. Mort tajjeb żgur fiha dijent. Minu fostkom insara ħuti. Insomma, dika effettivament, mbagħad mill-iskejjer primarji spiċċajt. Kemm jogħġbok il-Latin? Latin sabiħ. Sabiħ nħobbu. U naħseb għamilna l-ikbar żball illi waqqafna dak l-ilsien. Anke il-kant sabiħ. Il-kant, kollox, anka l-espressjoni fi 3 kelmiet, per eżempju, kif jibdilek li ngħide. ħanħares lej George. Anka l-missirna. Sik fatur lakrimans. Dik tfisser sentenza sieħa. Qed inħares lej wiċċek u fid-dieqa ta' wiċċek qed nara d-dieqa li għandek f'ruħek. U qed nara d-dmuħ nieżel ma' wiċċek. Anki l-missirna ta' sabiħa bil-Latin. Kont taf li Emi Bezzina ġil ir-reċta wkoll. Issa l-Vereġina.
Bellezza, Salve Regina, Oh, kien Mater Misericordia. Mela, Emi, veru ġili rextajt, klajt fuq park. Jiena kelli Esper nostra salve. George ma jafix. Le, sambat għall-limir. jiena kelli anka stedina biex nitla Hollywood. Illa Din bis-serjetà. Mela, dina waqt li kont sana l-Luigi għamilt il-King and I, kont ir-re ta' Sajem, għamilt il-Sound of Music, Captain Georg von Trapp, konna qed nippreparaw biex namlu My Fair Lady, imma mbagħad qedtilhom jien issa bdejt l-università u ma nistax niddedika iktar ħin għal rehearsal. Emi Bezzina deep down huwa reliġjuż. Ir-reliġjon nara xi ħaġa mhux tal-kotba. Ir-reliġjon nara xi ħaġa mhux li tittajx dal-prinċipji. Ir-reliġjon nara xi ħaġa li inti tkun konvint x'inhu sewwa u x'inhu tajjeb fil-ħajja. Qed titkellem ta' soċjalist? Ekku. Tinsiex kont viċin. Fil-fatt ħafna jgħidu li Ġesu kien soċjalist. Kont viċin ħafna. Huwa soċjalist. Soċjalist ma tfissirx li laburist. Le. Soċjalist tfisser li inti tgħin il-ħaddieħor. U ara kemm ngħidu. Tgħin il-ħaddieħor. Wieħed mill-iktar soċjalisti li kellna estremi ma intelligenti fil-pajjiż ħasra l-nies ma prezzawiex u Alfred Sant. Ekku. Alfred Sant, li ovvjament ra l-Mintof, ra l-Karmenu f'Sud Bonnicin, niftakar meta Karmenu bidbuħ fajnejh fl-1992, ħabbar li mhux se jibqa' iktar il-kap tal-partit u għamel grupp żgħar ta' nies, jiena kont wieħed minnhom, fejn qal isma' minn dal-grupp intom tridu tissekondaw jew tażlu il-mexxej ta' warajja li kien ingħażel ir-Realto. Niftakar. U dik kienet. Alfred Sant kemm ħafna drabi kien kontroversjali, fl-opinjoni tiegħi tajnih raġun tard. Diffiċli biex tifhmu. Jiena anke ħdimt xi xogħlijiet tal-Fred Sant bħal każ tal-Qattus il-Mejjed li għamilniha fl-Università. Il-kodba tiegħu ma sbieħ. Fl-Università Antika tal-Belt, imma kien bniedem u anke kien sensittiv. Għax jiena niftakar kont imur nagħmel programmi. Jiena rajt l-Alfred Sant jibki fil-funeral tal-eżiż ommu. Mhux f'Alfred Sant. Ġifieri hemmhekk il-feelings tiegħu. Le. Ġifieri jiena naħseb ma apprezzajniex biżejjed il-valur ta' Alfred Sant illi forsi flok Prim Ministru aħjar kien konsulent. Kif semmejt Prim Ministru? tal-Istat. Kieku kont issir Prim Ministru int, x'inhi l-ewwel ħaġa li tagħmel fil-pajjiż? Ovvjament l-ewwel ħaġa illi nagħmel fil-pajjiż huwa bħalissa innaqqas il-Parlament Malti, 72 ruħ fil-Parlament huma ħafna. Taqbel pereżempju mas-sistema tan-nisa? Le, assolutament. Jiena qiegħed kontra ferm dik il-liġi li apparentament tagħmel wieħed li għandu kuljum bħali, il-Profs Frank Bezzina. Hija liġi li fil-fatt tmur kontra d-demokrazija u din mhux qed ngħidha jien Alfred. Il-kwantità ta' nisa li waqfuni u jkellmuni isma' Nisa stess. Toqgħodx taħseb għax aħna nisa qed nitkellmu hekk. Di kienet liġi li qallat lil ħafna nies dawk it-12 ruħ li għandna żejda fil-Parlament. Jekk vera ridna nagħmlu nisa, Alfred, bir-rispett kollu, l-Alternattiva Demokratika, l-ewwel waħda fuq il-lista li kienet intitolata li tuħu l-kowt, issa mhux la għandi blu, la aħmar, la isfar, aħdar fil-konfront tagħha, Sandra Gawċi llum qed tmexxi l-ADPD. Dik suppost kienet membru fil-Parlament, inveċe iż-żewġ partiti iridu jżommu din il-ħakma u bir-rispett kollu. Ħafna minn 12 mara li spiċċaw il-Parlament mingħajr ma kienu intitolati hemm il-kontribut tagħhom huwa zero. Jiena naħseb ma nistaqbilx miegħi illi l-maġġoranza tal-poplu ma jaqbilx magħha din liġi. Le, ma jridix. Dikka saret fuq l-istonku tal-poplu, saret ma juhu fastidju ħadd kif għaddek kifet li jint fil-bidu tal-programm, saret biex tinoġob ma' żewġ partiti, oqgħod attent tara kemm jikkritikaw in-nazzjonalisti. Fuq dal-punt ma qalux. Għax ma jaqbillhomx, għax għandhom 6 minn tagħhom mingħajr vot. U mbagħad ħan nitkellmu bl-iktar mod onest. Xejn kontra n-nisa din, imma inti tidħol fil-Parlament u qed tagħti kontribut lis-soċjetà qed titħallas min nies biex tajt issa jiena ma nistax niġi hawn iktar ta' għax ħanwellet tarbija, irrid nwassib it-tarbija. Skużi, għandek kull dritt. Żgur li ħafna nies fuq din jaqblu miegħek. Semmili xi ħaġa tajba fl-opinjoni tiegħek li għamel Roberta Bela. Jiena naħseb l-iktar ħaġa li għamel tajba Roberta Bela huwa
illi fl-aspetti negattivi ta' dak li għadda minnu, għax ħankunu ċari. Ma tixkun Prim Ministru u mill-għada li sir Prim Ministru ikollok il-Covid. Ekku. Il-problema kbira tal-Covid. Kollok problema kbira ta' oli immens fil-enerġija, tittiħu ħsieba. Illi jiġulek imbagħad dawn is-sitwazzjonijiet mhux aċċettabbli bħal id-dramaċità u t-traċedja ta' Jean Paul Sofija, it-traċedja ta' Miriam Paċ, il-kwistjoni tal-tuħ tad-dawl u l-elettriku. Xi kultant jitfixkel iva, imma forsi l-iktar ħaġa li nara pożittiva huwa il-wara li jkun żbalja, biex qed ngħid neċessarjament wieħed jinsa, imma wara li jkun żbalja, kapaċi jerġa' jiġbed il-ger, ir-rankatura, u jgħid isma' bħal meta mar il-parti tar-Girgenti. Għal, ma kienx misni mort, imma mort issa, jew inkella jgħid l-inkjesta pubblika ma sirx. Imbagħad fl-aħħar sekonda ibidel. Imma li Prim Ministru n-nies forsi jarawha U-turn. Li Prim Ministru għax anke Muscat ġieli jagħmilha dil-ħaġa u anke Prim Ministri oħra. Kull Prim Ministru jagħmilha. Kull Prim Ministru jagħmilha fid-dinja. Madwar id-dinja. Jiġifieri jekk tieħu jiena bħala sindku pereżempju, jekk nieħu deċiżjoni li nħoss wara li n-nies għandhom raġun. Għaliex m'għandix bħala politiku imbiddel dik id-deċiżjoni? Le mhux dak il-punt Alfred. Il-punt huwa kif tbiddel dik id-deċiżjoni. Ħanieħdu dal-aħħar inċident ta' Jean Paul Sofija. Għax inti għedek kif tgħid li l-poplu għandu jingħata iktar referendums. Ekku. Allura, ħafna drabi, referendum, inti tkun taf il-feedback tan-nies x'inhu. Ekku. Illum il-Facebook iktar nkunu nafu. Ġifieri jekk in-nies ma taqbilx ma' deċiżjoni ta' kull gvern, se ta' kien PN, se ta' kien tal-Partit Laburista. Ġifieri għaliex gvern jieħu deċiżjoni kif il-poplu jkun kontra għandha tinbidel. Iva, u għalhekk il-punt, però mbagħad hemm il-mod kif tibdilha. Illum għandna l-lussu tax-xandir. Illum għandna bħal dal-programm tiegħek hawnhekk, inti tiġi titkellem b'mod apert, titkellem b'mod uman, mhux neċessarjament toqgħod b'ingravata u ġaketta dritta u tajt isma' jiena dana għamilna żball ħadra l-konsiderazzjoni x'se nagħmlu n-nies u ħanieħdu din id-deċiżjoni. Li pereżempju ma naqbilx huwa bħal is-sitwazzjoni li kellna tad-dawl u li affettwat l-ilma wkoll, il-produzzjoni tal-ilma fil-pajjiż, il-produzzjoni tal-ħalib u oġġetti oħra. Huwa li insejħu l-imsieħba soċjali li marru Kastilja, hemmhekk madwar il-mejda, li ħafna nies jafuhom u jafu li huma involuti fi proġetti kbar ta' negozju u li huma qed jibbenefikaw. Jiena kwistjoni bħal dik immur lura żmien ta' Mintoff. Tgħidli xejn dak wara. Għandek problema man-nies għamel mass meeting. Kif Mintoff kien jagħmel pereżempju Bormla. Fl-opinjoni tiegħek min kien l-aqwa Prim Ministru f'pajjiżna? Bla dubju ta' xejn, Dominiku Mintoff. Semmili raġuni waħda biss għaliex. Għaliex kien jitkellem dak li jħoss fl-istonku, kien jinżel għal-level tan-nies, kien jiċċajta ma meta rrid juri id-dieqa li hu weġġa. U meta Malta vera kellha bżonn, meta telgħu f'Ġunju tal-1971 ma kienx hawn ċenteżmu f'dak li konna ngħidula l-kaxxa ta' Malta. Ma qatx jilaq il-poteri tal-punent li ma rridux jgħinu lil Malta, ċempel lil Gaddafi u daqallu kemm għandek bżonn. Għallu għandi bżonn daqshekk biex inħallas liċ-ċivil ta' pajjiżna. Mintoff kien bniedem bid-difetti tiegħu kollha kif għandna l-koll, mhux biss li kien sinċir imma mbagħad kellu s-serjetà. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek meta qatlu l-Gaddafi? Meta qatlu l-Gaddafi ħanajdlek bil-verità, għattilli Gaddafi kien vera dittatur u estrem. Illum jiena ngħidlek dak li għajduli klijenti tiegħi mill-Libja. U wara li għajduli Allahu Akbar. U Salam Alik, Muhami jgħiduli qatt ma kellna mexxejn il-Libja. Ara l-Libja llum ta' taħt fuq jiġġieldu bejniethom. Illa li kulħadd għandu d-difetti tiegħu, imma Gaddafi kien il-persuna li jaqgħat il-ġid li kellha l-Libja. Għamel il-Libjani nies, il-konsegwenza llum hija pajjiż imħarbat, pajjiż illi m'għandux ekonomija b'saħħitha għaliex għax m'għandhomx mexxej li jista' jaqgħadhom. Minkejja l-piżelli u minkejja dak kollu ngħaddu minnu f'dal pajjiż, minkejja l-politika maħniex perfetti, ħadd mhu perfett, il-gvern mhux perfett, l-oppożizzjoni mhux perfetta, aħna maħniex perfetti. Però Malta xi tfisser għalik? F'kollox.
Apparti li hija pajjiżi, Malta hija dik illi tagħtek il-bidu u qed tagħtek il-kumplament ta' ħajtek u għalhekk jiena nissilet bil-qawwa l-identità tal-poplu Malti m'għandix tiġi bl-ebda mod imnaffra. Mhux ma nilqgħux il-barranin, imma rridu nikkontrollawhom u nuruhom li hawn għandna kultura li tiġi l-ewwel u qabel kollox. U dik jekk jiġu hawn iridu joqogħdu għaliha. Ħantik eżempju li se titħab. Qabel miegħek. Pereżempju fil-pjazza fejn qed isir ix-xogħlijiet. Dan bħalissa bniedem waħdu wara nofsinhar jagħmel il-madumiet illi kif qed inti ġejja area tal-pedestrian. Niddiskutiha miegħek fil-programm tagħna kulħadd jgħid tiegħu. Dan affettillu pereżempju ftit tal-jemilu mari jikol xi ħaġa wara nofsinhar, fetaħ il-van li ġibih u fis-satejta wara nofsinhar il-ħadd imqaddes fetaħlu volume full speed. Kanzunetti indjani. Ħriġ fil-gallerija. Tlux bejn. This is Malta. Batalaqlu. Mela, wasalna biex nagħlqu. Nfakru dawk li din jarawna l-kompetizzjoni li tista' trebbaħhom 50 euro ikla grazzi għal Merkanti Restaurant Li jinsab fit-terrazzin tas-suq tal-Belt. Suq tal-Belt. Li għet banana li. Issa ngħidlek ilek. Il-mistoqsija tas-soltu meta twilet l-avukat Emi Bezzina faturna fil-kummenti. Isma' dot ħana l-qubija din. Għandek esperjenza fil-politika, tkellimna ħafna fil-politika, li kieku llum issa għandek is-seta li tittażel Prim Ministru bejn Bernard Gregg u Robert Abela x'huma iż-żewġ mexxejja lil min tpoġġi. Fiċ-ċirkustanzi m'hemm ebda dubju, il-polz tal-poplu qiegħed hemm minkejja li l-Labor qed jitlef ħafna nies imħabba dak li huwa għaddej minnu l-pajjiż, forsi mhux qed jifhmu biżejjed x'inhu għaddej. Il-riċerki u l-istħarriġ li qed isir, li qed jiġi ppubblikat, jgħidlek isma' Bernard Gregg u ħabib tiegħi wkoll, ma m'hemmx dubju il-mexxej għandu jkun Robert Abela fiċ-ċirkustanzi eżatt kif huma bħalissa. Prom xi ħaġa oħra li se ngħidlek illi reċenzjonijiet li saru fost il-laburisti qegħdin viċin ħafna Robert Abela u Joe Muscat. Ġifieri dik id-domanda li jridu jiġbu wkoll għaliha. Tal-aħħar, jekk iż-żewġ mexxejja jinbidlu jkunu nisa. X'taħseb? Jiena naħseb hija problema kbira bir-rispett kollu. Mara tista' tmexxi pajjiż. Jiena naħseb li le, mara, jekk ma jkunx tal-kalibru biex ma niftehmux ħażin. Jiena niftakar Margaret Thatcher, per Margaret Thatcher. Niftakar Mabel Strickland lokali, niftakar il-Lagata Barbara, minn nafkam għattajt sejjat maħħa, toħodni fis-7:09 ta' filgħodu. Jiena nammira ħafna l-Angela Merkel. Anka jien. Angela Merkel, Thatcher kif inti semmejt, il-pija ħafna nisa. Tkun mara unika. U dedikata l-pajjiż, mhux dedikata għax irid nuħseb il-bejbi. Per eżempju, Mary Louise Colero Preca. Mary Louise sar żball. U naħseb ma tammettix. Bħala President kienet tajba, per eżempju. Imma kieku baqgħet Ministru li kienet Ministru popolari, Ministru b'ħafna votanti favor tagħha, Ministru tas-Servizzi Soċjali għax dik għandha qalb-irruħ. Min jgħid li kienet tispiċċa mexxej tal-partit. Ekku, jiġifieri jiena nemmen illi xi ħadd ma ridix hemm rieda President tar-Repubblika, ma ngħidx għamlet xogħol ħażin ta' President, imma xogħol Mary Louise huwa mhux li tagħmel ir-reġina, imma li taqdi, tmiss u sservi n-nies. Fejn tpoġġi it-tmexxija ta' George Vella bħala President? Disappuntani ħafna, jiena vera kellu ħafna problemi ma xi faċċa, ma għalija bħala President huwa daqsxejn dajjef fil-personalità tiegħu, jitkellem fi għandu jitkellem, fejn m'għandux jitkellem irid jitkellem jipprova jkun diplomatiku, imma fi President ta' Repubblika, anka jekk il-Presidenti tagħna m'għandhomx xi saħħa partikolari, anzi nazzar dan ngħid m'għandhom saħħa xejn. Però l-personalità tagħhom trid turija u jiena naħseb wieħed mill-aqwa presidenti li kellu il-pajjiż anke minn dak ta' deportament u bla dubju ta' xejn Guido De Marco li kien jinvolvi ruħu ħafna fis-soċjetà, illum ma tistax tkun President. Però dak li għattal għal Robert Abela, jotta George Vella wkoll mexxa fil-COVID, per eżempju. Iva,
Ma tinsirx bħala President tar-Repubblika. U bħala President tar-Repubblika jiena nistenni li hu kienu jkun involut iktar fl-iżviluppi li għaddejjin fil-pajjiż. U li anka jiddiskuti bħala President mingħajr preġudizzju kwistjonijiet bħalma kellna tal-abort, per eżempju. Bħalma għandna tal-barranin mistoqsija oħra ta' Għet jedunna biex naqgħu, nerġgħu nistidnuh minuta. Mela, semmejt ħafna l-Belt Valletta, tidher li l-Belt Valletta għal-qalbek, għaw is-sindku tal-Belt ukoll. Tanti għal-qalbi li ħajkonna nistidnu s-sindku għax irrid nisfoga dak li għandi nsaqsih. Alfred, bħala s-sindku tal-Belt, tini minuta. Kiteb ħafna, jitkellem ħafna fejn tidħol il-Kostituzzjoni ta' Malta li l-Belt Valletta mhijiex imniżla bħala il-Belt Kapitali. X'taħseb? Iva, dik hija xi ħaġa illi għandha tiddaħħal ukoll uffiċjalment fil-Kostituzzjoni. Malta tinsix kellna żewġ bliet kapitali. Ewlenin li mdina imbagħad imxew għall-belt. Però il-belt assa li qed tiġi biex ngħidu hekk imdaħla, imdefsa fl-iżvilupp soċjali li għaddej minnu il-pajjiż għandha tingħata post speċjali li din hija il-belt kapitali ta' Malta, pajjiż fl-Unjoni Ewropea, belt mimlija kultura, tradizzjonijiet u għala le, anka divertiment. Grazzi, Dr. Emi Bezzina. Ħadd pjaċir ħafna mill-programm tal-lum għaliex. Mamma mia. U ġiet wal bis-soltu tajjeb. Apparti li sirt nafu aħjar ċertu affarijiet. Tinsiex il-motto tal-belt, ċittà Umilissima. U sirt naf kemm għandu għal-qalbu l-Belt Valletta. U jienu pjaċir għax naqajnu hemm ħbieb u ġili għamilli suġġerimenti, ġili kritikani, ġili għalli proset. Dik waħda mill għalunna n-nis meta qasajna fuqek. Li jieħdu pjaċir jisimaw il-pariri tiegħek għaliex intu mhux pereżempju kritikajt il-gvern fuq siġra. Imminti tajt, kieku inti, x'tagħmel inti, mhux ġast ma dik is-siġra neħħija minn hemm u daqshekk. Imminti tajt kieku x'tagħmel flok is-siġra u għalfejn tneħħi is-siġra. U dik waħda milli ħbib tiegħek ta' madwarek faħruk ħafna li miegħek tista' titkellem, li inti tista' tagħti suġġeriment, mhux tikkritika biss imma kieku jien x'nagħmel. Nixtieq nagħlaq billi apparti li nirringrazzjawkom, nieħu l-opportunità li intikom il-barka divina tiegħi stant li jiena ġej minn relazzjoni ta' bej Apollo u Venere. Kunu mberkin. Grazzi ħafna nilqgħu il-barka tiegħek. Il-barka tiegħek ukoll li kienet ġejja mill-qalb. U fil-fatt għandu raġun għaliex meta jiena wkoll nista' nbirkek lilek bħalma l-ġenituri tagħna ngħidulhom kon għandha drawa ngħidulhom bezzjoni pa berikna għax il-barka. Id-dispjaċini naqset. Dik spiċċat. Qabel id-dadi u l-mami ma konx tħallihom ma tgħidulhom bezzjoni pa. Ibirkuk. Bezzjoni ma u jbirkuk. Iva ngħaddu appell il-ġenituri kif qed jgħid illi għandhom ibirku lil ulidhom qabel joħorġu mid-dar. Tislijiet lil kulħadd podcast ieħor il-biskut tiegħi ma' George il-ġimgħa d-dieħla. Dal-podcast ġim iġġub lilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Telbu della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.